Ġesu kien qiegħed ikeċċi Xitan li kien imbikkem. Meta x-Xitan ħareġ l-imbikkem tkellem u n-nies taġbu. Iżda xi wħud minnhom qalu: bis-saħħa ta' Belzebul, il-prinċep tax-xjaten, qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. Oħrajn biex ġarbuh ridu minn għandu sinjal mis-sema. Iżda hu intebaħ x'kienet il-fema tagħhom u qalilhom: kull saltna maqsuma fiha nnifisha issir ħerba u taqa' dar fuq oħra. Jekk ix-Xitan ukoll u kontra tiegħu innifsu, kif se tżomm wieqfa s-saltna tiegħu? Għax intom tgħidu li jien bis-saħħa ta' Belzebul inkeċċihom ix-xjaten? Imma jekk jiena qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Belzebul u liedkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom, għalhekk huma stess ikunu l-imħalfin tagħkom. Iżda jekk jiena qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Sakemm il-bniedem qawwi u armat tajjeb jassess il-palazz tiegħu, ħwejġu ikunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbes fuqu u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u jqassam il-priża tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerret. Meta l-ispirtu imniġġes joħroġ minn bniedem, huwa jmur jiġġerra u jfittex il-mistrieħ f'art nixfa u billi ma jsibu mkien jgħid: mela nerġa' lura lejn dari mnejn ħrixt. U x'ħin jiġi isiba miknusa u kollox f'postu. Imbagħad imur iġib 7 spirti oħra qar minnu u jidħlu joqogħdu hemm ġew. U fl-aħħar dak il-bniedem isib ruħu f'qagħda qar minn ta' qabel. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Int tagħmel użu sħiħ mill-protezzjoni spiritwali li l-mulej jipprovdi għal poplu tiegħu. Il-mulej jassigurana mill-protezzjoni tiegħu minn ħsara spiritwali. F'Salm 91 versi minn 9 sa 11 insibu: għax int għandek il-mulej ken tiegħek, għamilt l-oli amara tiegħek, ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-anġli tiegħu hu jibatlek u jħarsuk fit-triqatek kollha. In-numru vast ta' eżorċiżmi li għamel Ġesu kienu iġibu l-ħelsien lil ħafna li kienu mħabta u oppressi bil-ħidma tal-ispirti ħsiena. Ġesu innifsu iltaqa' ma' oppressjoni personali u issara ma' Xitan meta għadda mit-tiġrib fid-deżert propju qabel ma beda il-ħajja ministerjali tiegħu. U rebaħ fuq il-ħażin bl-ubbidjenza tiegħu għar-rieda tal-missier. Uħud mill-kapijiet Lut opponew bl-aħrax il-fejqan u l-eżorċiżmi ta' Ġesu u saħansitra akkużawh li hu innifsu kellu qawwa satanika biex seta' jwettaq dan kollu. Kif seta' iġib il-qawwa u l-awtorità biex jeħles individwi mis-seta tax-Xitan? Ġesu wieġeb għal dawn l-akkużi li kienu qegħdin isirulu billi qal illi l-eżorċisti l-oħra ta' żmienu ukoll allura setgħu jiġu akkużati bl-istess mod. Jgħidilhom li saltna maqsuma fiha nnifisha ma setax iżżomm, li kieku Satana kellu jsellef il-qawwa tiegħu biex tintuża kontra s-saltna tiegħu stess, allura is-saltna tiegħu
kienet tisfa meqruda. X'inhu il-punt ta' Ġesu bir-rakkont tal-istorja dwar id-dar battala li tiġi okkupata mill-forzi tal-ħażen? Mhux biżżejjed li naqtaw il-ħsibijiet u d-drawwiet ħsiena. Irridu wkoll nimlew il-vojt balla li hu lajn tat-tajjeb u s-sewwa kollu. Kien għalhekk li Sant Wistin jgħid: Int ħlaqtna għalik o Alla u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. U int, biex timla l-vojt tal-qalb tiegħek? Ġesu jagħmilha ċara li ma hemmx partiti newtrali, jew aħna għal Ġesu jew kontrih, jew assaltna talla jew kontrija. Jekk ma nobdux il-kelma ta' Alla, inkunu niftħu bieb għas-seta tad-dnub u tax-xitan li jaħkmuna. Jekk irridu ngħixu fil-libertà mid-dnub u mix-xitan, allura id-dar tagħna, jiġifieri r-ruħ u l-qalb tagħna, iridu jkunu okkupati b'Ġesu, fejn inħalluh is-Saltan bħala s-sit, is-Salvatur u l-Mulej. U int, qiegħed tgħix fil-paċi u s-sigurtà ta' ħajja sottomessa għal Alla u għall-kelma tiegħu, jew qed tħalli xi spazju minn fejn ix-xitan jista' jħott it-tajjeb li fadal fik u bekk isaltan hu bid-dnub u l-mewt fil-ħajja tiegħek. Mulej, kun int lis-Saltan fil-qalb tiegħi u s-sit tad-dar tiegħi. Għażiża Marija, tempju fejn jammar Alla, tħalli xejn f'ħajti li ma jkunx taħt is-seta ta' ibnek, l-uniku re li jsaltan bl-imħabba, bil-ħnina u fis-sewwa, biex bħalek jiena ngħix fil-mistrieħ li jiġi mill-ken li joffrili hu u taħt il-protezzjoni materna tiegħek. Żomm Marija l-uliedek kollha taħt il-mant tiegħek u ħarisna mill-ħażin. Amen.